Il-Partit Nazzjonalista qed ikompli b'missjoni ta' erq barra minn xtutna biex ikasbar u jagħmel l-ikbar ħsara possibbli lil pajjiżna. Dan mistenni jibqa' jattakka l-programm ta' ċittadinanza b'investiment f'dibattitu li se jsir il-ġimgħa d-dieħla fil-Parlament Ewropew. Fi programm fuq il-Midja Nazzjonalista li matulu ġie trattat il-programm ta' ċittadinanza, id-deputat Laburista Alex Muscat żvela kif fuq l-aġenda l-ġimgħa d-dieħla tal-Parlament Ewropew fi Strasburgu hemm skedat dan id-dibattitu li bħalma ġara kemm il-darba fis-snin li għaddew l-Europarlamentari Nazzjonalisti iggranfaw ma' kull okkażjoni biex jaraw kif se jkomplu bil-gwerra qaddisa kontra Malta. David Casa reġan botta biex fil-Parlament Ewropew nerġgħu niddiskutu ċ-ċittadinanza Maltija. Niddiskutu. Jiġifieri. Mhux fiqha ħażin li l-Parlament Ewropew jiddiskuti ċ-ċittadinanza. Imma ma ddiskuta l-ebda programm tal-ebda pajjiż. Alex Muscat fakkar kif fl-aħħar 10 snin il-Partit Nazzjonalista kien inkonsistenti u ħafna drabi biddel il-pożizzjoni tiegħu dwar il-programm ta' ċittadinanza. Li ma nafx żgur sissa minn dal-programm jiena u matul is-snin dejjem tħawwat il-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista. Għax qegħdin hawnhekk nitkellmu kważi il-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista hija. Ġifieri jiena fil-manifesti tal-Partit Nazzjonalista f'dawn l-aħħar snin, 10 snin, darba ħanneħħuh. Darba ħanżommuh imma nirranġawh, darba ħantejbuh. Intant, is-sentenza l-Qorti Ewropea fil-konfront ta' Malta komplet tesponi l-qasma li hemm fil-Partit Nazzjonalista. Infatti fil-gazzetta Kulħadd tal-Ħadd ġie rapportat kif fil-Partit Nazzjonalista hemm żewġ gruppi li ħarġu pożizzjonijiet opposti kompletament minn xulxin. Il-kulħadd innota kif fuq naħa kellek li Roberta Mezzola u David Casa li kienu qed jistennew is-sentenza jappoġġjaw lil Mezzola u lil Casa f'Malta. Kellek lil Carola Aquilina u lil Jason Azzopardi li ħarġu bl-istess forma ta' attak fuq Malta. Fuq in-naħa l-oħra kellek lid deputati ta' Adrian Delija u li nifosthom Alex Borg li ħadda qatta bla ħabel kontra il-pożizzjoni ta' Mezzola, Aquilina u l-bqija. Borg ħa pożizzjoni kompletament differenti mill-oħrajn u sansitra anka ippropona li l-programm ta' ċittadinanza Malti għandu jissaħħaħ. Nemmen illi llum nafu ġara bil-beħ tal-passaporti sar ċertu ġid, anzi jiena irrid nara li fejn sar tajjeb fil-beħ tal-passaporti inkabbar fuqu.